It-tifla ta' 7 snin li f'Ottubru tas-sena l-oħra nħatfet minn omma instabet qawwija u sieħa fl-Ingilterra. Dan ħabbru l-Ministru Michael Falzon f'konferenza tal-aħbarijiet fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tat-Tfal fejn sostna li l-awtoritajiet Maltin qatt ma waqfu jaħdmu fuq dan il-każ. Il-Ministru qal li t-tifla qiegħda taħt il-kustodja tal-awtoritajiet fl-Ingilterra u se jkun hemm proċeduri legali biex tiġi lura f'Malta mal-familja li tiffosterja. Huwa żied jgħid li l-Gvern se jressaq numru ta' abbozzi ta' liġijiet li għandhom x'jaqsmu mar-reati marbuta mat-tfal. L-issue ta' abduction qamet jekk ix abduction jew le meta jħorġok ġenitur mill-pajjiż. U allura fliġi ħan iddiskutu l-ġimgħa d-dieħla wkoll nagħmluha ċara li meta toħroġ li xi ħadd avolja tkun il-ġenitur tiegħu imma qiegħed taħt kura tal-istat jew keror oħra dak jitqis bħala reat u dik issolvinna ċertu diffikultajiet li kellna f'dan il-każ. Intant waqt il-konferenza tal-aħbarijiet tħabbar li l-ħaddiema soċjali li jaħdmu mat-tfal se jingħataw ktieb speċjalizzat biex jifhmu dak li jkun qed jiġri fil-ħajja ta' xkejknin. Remenda Grek, direttur fih dan l-FSWS, sostniet li dan il-ktieb inħoloq wara riċerka. Permezz ta' dan il-ktieb illi ħajkun proċess illi ħajitħaddem flimkien mal-ħaddiema soċjali u t-terapisti ta' tfal, it-tfal ħajkollhom din l-opportunità illi jagħmlu sens waqt li jkunu qed jimlew dan il-ktieb ħajkollhom ħafna mistoqsijiet. Imma jiena għalfejn kelli nidħol f'kura residenzjali, għalfejn ma stajtx nibqa' mal-familja tiegħi u l-proċess ta' dan il-ktieb ħajkun propju dan. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni Alfred Grixti sostna li dan huwa biss investiment wieħed f'sensiela ta' investimenti diretti li tfal fil-bżonn. Din is-sena it-tema tal-United Nations hija Investing in our future means investing in our children. Kif jgħid bl-Ingliż we are putting our money where our mouth is, nagħmlu investimenti bħal d-dar li qegħdin lu fiha, aħna nothing but the best, għat-tfal tagħna rridu l-aqwa u neqpaw nagħmlu l-każ li s-servizzi li rridu ntuhom irdu jkunu tal-ogħla livell.